ħażin biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit għaddejt int l-ilma ġieri għajn ta' fejn nħossu qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi għalik ħada x-xemx mixtieqa turi s-sew fejn tħobb il-qalbi jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilbaħ ħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik ma rridekx tinsa l-għadiet Neġġenta lilek li lilek irrid int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin ħirsa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalbi jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilbaħ ħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik kont ħlomt u qomt miblu l-imħabba mlejt bidmur finni kent bdejt nirtot għax rajtek sejra l-baħr fejn tħobb il-qalbi jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilbaħ ħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik minn wiċċek